Is-summit informali f'pajjiżna li se jsir il-ġimgħa se jkun mifrux fuq żewġ sessjonijiet prinċipali fejn il-mexxejja Ewropej mistennija jiddiskutu l-futur tal-Unjoni Ewropea. Filgħodu l-ħabta tal-10 28 kap ta' Stat tal-Unjoni Ewropea se jindirizzaw il-problema tal-immigrazzjoni fejn mistennija jiffukaw fuq ir-rotta tal-Mediterran u l-Libja. Bir-rebija wara l-bieb, il-mexxejja mistennija jaqblu fuq miżuri konkreti u immedjati biex jieqfu l-influss ta' vjaġġi li ħafna drabi jirriżultaw f'mijiet ta' ħajjiet mitlufa biex ikissru l-kunċett ta' persuni li jitraffikaw il-bnedmin u jsalvaw il-ħajjiet. Is-sessjoni ta' wara nofsinhar imbagħad se sservit okkażjoni biex il-mexxejja jippreparaw għas-60 anniversarju mit-Trattat ta' Ruma fil-25 ta' Marzu li ġej. Għal din il-parti tkun telqet il-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May. Id-diskussjonijiet se jkunu mibnija madwar ir-riflessjoni politika ta' fejn trid tmur l-Unjoni Ewropea fis-snin li ġejjin. Meta kien ikkonfermat is-summit f'pajjiżna f'Settembru li għadda, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk kien iddeskriva lil Malta bħala l-pajjiż bl-aħjar kapaċitajiet biex jidħol għal din ir-responsabilità li jagħti spinta l quddiem lill-aġenda ġdida Ewropea. Dan se jkun it-tieni summit fuq livell Ewropew li jiġi organizzat f'pajjiżna wara dak bejn il-mexxejja Ewropej u l-mexxejja Afrikani fil-Valletta Summit sa' Novembru tal-2015. Intant, qabel ma jibda s-summit, fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se ssir laqgħa bejn il-mexxejja tal-Partiti Soċjalisti Ewropej. Hawnhekk, flimkien mal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat, se jattendu l-President Franċiż, il-Prim Ministri tal-Italja, tal-Greċja, tal-Portugal, tal-Iżvezja u tar-Rumenija u l-Kummissarju Ewropew Federica Mogherini.